Tressa il-qorti Gordon Calleja ir-raġel ta' 44 sena minn Ħalluqa li jinsab akkużat b'attentat ta' omiċidju. Il-każ seħħ nhar it-tnejn f'pastizzerija f'Ħalluqa stess, hekk kif allegatament Calleja prova joqtol lil Nicolas Bezzina permezz ta' daqqiet ta' sikkina. Huwa ġie akkużat ukoll li sera is-somma ta' madwar 400 euro bi vjolenza. Il-vittma maru stess l-asta tal-pulizija hekk kif qasam it-triq ferut isejjaħ għall-għajnuna. Allegatament l-aggressur baqa' jistenna barra l-assa bis-sikkina f'idejh sakemm ħarġu l-uffiċjali għalih fejn sussegwentament ħarab minn fuq il-post u nqabad ftit tal-ħin wara fir-residenza tiegħu. Filwaqt li Calleja ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Paolo Camilleri u Kertzara qalet li l-konsulent fl-isptar Monte Carmeli ddeskriva s-saħħa mentali tal-akkużat bħala waħda stabblitant li jista' jħabbat wiċċu ma' akkużi tal-qorti. Madankollu ġie rrakkomandat li jibqa' jingħata l-kura l-isptar Monte Carmeli. Għaldaqstant l-avukat difensur Noel Bartolo ma talabx għal-libertà proviżorja. Żewġ żgħażagħ Ingliżi tressqu l-qorti akkużati b'pussess ta' droga li kollox qed jindika li ma kinitx għall-użu personali tagħhom. Bħala evidenza fil-qorti ġew preżentati madwar 6 grammi u nofs ħaxixa tal-kannabis, madwar 9 gramma kokaina, kif ukoll mal-225 euro fi flus kontanti. Filwaqt li Samuel Hall ta' 23 sena ammetta l-akkużi miġjuba kontrih, huwa ġie ordnat mill-qorti ħalas multa ta' 750 euro u sussegwentament tinqeret id-droga esebita u l-flus jingħaddu lill-Gvern Malti. Madankollu Ralph Harry Anthony ta' 21 sena ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih u nżamm taħt arrest wara li l-avukat tal-għajnuna legali ma talabx għal ħelsien mill-arrest.